Żagħżugħ ta' 21 sena ġie arrestat mill-pulizija ftit sigħat wara li allegatament wettaq serqa minn ħanut ta' Sliema. Mill-investigazzjonijiet li saru irriżultaw wkoll li l-istess persuna aktar xwettaq 3 serqiet oħra fl-istess ġurnata, waħda fil-Belt Valletta u 2 oħra f'ta' Sliema. Fi stqarrija l-pulizija qalet li l-erba' għal ħabta d-9 ta' filgħaxija raġel daħal f'ħanut fit-triq Ser Adrian Dingley f'ta' Sliema armat b'sikkina u talab il-flus lil kaxxier raġel ta' 37 sena minn San Pawl il-Baħar. Il-ħallil ħarab mill-ħanut b'ammont ta' flus kontanti u xi oġġetti oħrajn li rnexxielu jisraq minn fuq il-post. Immedjatament bdew l-investigazzjonijiet u tfittxijiet għal persuna li wettqet din is-serqa. Filwaqt li ġiet informata il-Maġistrat tal-Assa Lara Lanfranco li ħatret inkjesta dwar dan il-każ. Mill-investigazzjonijiet li saru irriżulta li raġel infittex għas-serqa f'ta' Sliema kien l-istess wieħed li aktar qabel fil-ġurnata għal ħabta s-satej ta' filgħodu daħal f'lukanda fit-triq Lifran il-Belt Valletta minn fejn seraq ammont ieħor ta' flus kontanti. Wara għal ħabta tal-erba' ta' filgħodu wettaq serqa minn hostel fit-triq Ser George Borg f'ta' Sliema fejn seraq xi flus kontanti minn kaxxa li kienet wara il-bank ta' reception u ftit ħin biss wara seraq kartiera u mobile minn vettura fit-triq it-Torri f'ta' Sliema. Wara numru ta' tfittxijiet f'diversi postijiet, il-pulizija rnexxielha ssib lis suspettat il-ħamis filgħodu fil-Belt Valletta fejn ġie arrestat. L-investigazzjoni tal-pulizija għadhom għaddejjin u raġel mistenni jitressa l-qorti fil-ġranet li ġejjin.